Il-kirja tal-bastimenti li fuqhom inżammu għal ġimgħat sħaħ 425 immigranti irregolari swew lil pajjiżna 364,000 euro. Din l-ispiża kienet tikkonsisti fi 3,000 euro kuljum għal bastimenti tal-Captain Morgan u 6,500 euro għal bastimenti tas-Supreme Travel. Dan kien konfermat fi stqarrija maħruġa mill-Gvern. Il-provvisti u servizzi marbuta ma' din l-operazzjoni swew b'kollox 213,000 euro. Għal dan il-għand qabdu 33 kumpanija u negozji differenti li jipprovdu ikel u xorb, prodotti sanitarji u ħwejjeġ fost oħrajn. Il-kirjiet ta' dajjes biex jitwasslu l-provvisti swew 87,740 euro u kien hemm infiq ta' 11,000 euro fuq proċeduri ta' diżembarkazzjoni. Dan kollu apparti is-servizzi ta' sigurtà fuq il-bastimenti li b'kollox tellaw l-ispiża għal 1.7 miljun euro. Kien fil-bidu ta' Ġunju meta daħlu Malta l-425 immigrant illi kienu qed jinżammu fuq 4 bastimenti fi bħra internazzjonali. L-immigranti kollha kienu daħlu fix-xatt tal-Isla u tniżlu minn fuq il-bastimenti Ewropa 2, Jade, Bahari u Atlantis. Intant il-Gvern ħabbar li beda l-proċess sabiex 204 immigrant jiġu rilokati lejn pajjiżi oħra. Hemm ukoll ma' 80 immigrant li skont Kastilja dwarhom jeżisti impenn politiku bejn Malta u l-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li sa issa ma nstabet ebda soluzzjoni dwar 141 immigrant li għadhom qed jinżammu f'Malta.